Il-Ministru Jimborċ ikkonferma li għal-ġimgħat jekk mhux xhur se jibqgħu magħluqa numru ta' toroq li tkissru qabel l-elezzjoni u issa x-xogħol fihom waqaf u tħallew abbandonati. Il-Gvern ħa deċiżjoni konxja, jiġifieri li jwaqqaf l-iskavar u allura xogħol ta' tħammil. Fost dawn numru ta' toroq f'Ħaddigli fejn il-Ministru twielet u trabba. Imma waqt li l-Ministru qed igawdi n-natura għal kwietu l-paċi fil-villa l-ġdida tiegħu, Infrastructure Malta li tagħha huwa responsabbli ħalliet għexieren ta' familji Dinglin fit-trab u f'toroq imkissrin. Biss fi spazju ta' ftit metri f'dan ir-raħal wieħed isib numru ta' toroq li nqalgħu qabel l-elezzjoni u issa ġew abbandonati fosthom triq il-Kunċizzjoni eżatt fiċ-ċentru. L-istess triq l-Apparell li tintuża minn diversi sidien ta' garaxxijiet u bdiewa. Din it-triq l-ewwel inqalet u wara l-elezzjoni tħallit biss miksija trap u żrar li mal-ewwel qatra xita inbidel f'tajn. Minn dawn iż-żewġ toroq l-inġenji u l-ħaddiema sparixxew imma l-Ministru qed jiftaħar li r-ritmu tax-xogħol fit-toroq żdied. F'dawn il-każijiet kien hemm xogħlijiet ta' trinek illi bħal kumplament ta' siti ta' kostruzzjoni rridu jsegwu regolamenti ġodda. Iżda regoli ġodda ilhom aktar minn ġimagħtejn li daħlu fis-seħħ. Bl-ammissjoni tiegħu stess il-Ministru Jimborċ qed jikkonferma li mhux biss siti ta' kostruzzjoni privati imma anke toroq li qed tieħu ħsiebhom Infrastructure Malta spiċċaw bix-xogħol imwaħħal. Dan wara avviż legali ġdid li ddaħħal fis-seħħ mill-Gvern u li fi kliem il-Kamra tal-Periti stess sar bl-għaġla.